Nhar l-ewwel ta' April dar il-Mediterran se tinxtel blu. B'dan is-sinjal pajjiżna se jingħaqad mal-kumplament tad-dinja biex tinħoloq kuxjenza dwar l-awtiżmu. Din se tkun it-tieni darba li Malta se tkun parteċipi f'dan il-proġett, immexxi minn Autism Speaks f'attività li jirrikonoxxuta minn Nazzjonijiet Magħquda. Dan l-avveniment se jittella b'ħidma bejn il-Fondazzjoni Marigold u l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tat-Tfal bl-Awtiżmu. Assoċjazzjoni li taħdem mill-qrib ma' familji li għandhom tfal b'din il-kundizzjoni. Il-President tal-Assoċjazzjoni, Omar Farrugia, stqar kif hawn każi fejn il-kundizzjoni tal-awtiżmu għadha mistura. Aħna bħala assoċjazzjoni għandna bħalissa 180 membru familji, għax aħna ma nittrattawx it-tfal jew l-individwi, aħna nittrattaw il-familja kollha. Għax il-familja kollha tittiġbel ħabel wieħed u l-familja kollha tkun aware ta' x'hemm bżonn isir. Però sfortunatament l-ammont ta' nies li għandna fil-close group li mhuwiex open huwa ħafna iktar. Bħala missier ta' tifel bl-awtiżmu, Farrugia semma l-ispalla li jusab minn din l-assoċjazzjoni. Jiena missier ukoll ta' tifel bl-awtiżmu. Aħna għalina huwa daqs it-tfal l-oħra, it-tfal l-oħra jaħdmu miegħu daqs kemm jaħdmu aħna speċjalment u nagħmlu l-ħajja tiegħu iktar faċli billi ngħinuh. Is-Sinjura Michelle Muscat li nħattret ambaxxatriċi fi ħdan Autism Speaks saħqet dwar l-importanza li l-pubbliku jagħti daqqatit f'numru ta' attivitajiet li se jsiru f'dar il-Mediterran. Dakinhar ta' din l-event se jkollna wkoll imbagħad ġewwa dar il-Mediterran ġewwa Nights Hall se nkunu qegħdin nagħmlu event fundraising biex niġbru l-fondi għall-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tat-Tfal bl-Awtiżmu sabiex dawn ikollhom il-fondi meħtieġa biex ikomplu bix-xogħol tagħhom, speċjalment ikomplu wkoll isiru membri ta' Autism Europe.